41 membru tal-gvern kollha ivvutaw bl-istess mod, kollha vvutaw biex ma tinġarx responsabilità politika, kollha ivvutaw biex jiddefendu l-aġir ta' Stefan Zrinzot Soppardi, Mirjam Dalli u Silvia Xkembri. Kien dan ir-riżultat tal-votazzjoni għal mozzjoni li resta l-Partit Nazzjonalista sabiex tintrefa responsabilità politika wara t-traċedja ta' Jean Paul Sofija. Roberta Bela, il-Prim Ministru, għaliex mhux b'saħħtu biżżejjed u m'għandux l-awtorità morali biex iġalhom jirreżinjaw u jerfgħu responsabilità. L-ewwel ħaġa ma kellux is-saħħa u l-kuraġġ illi jitlob ir-riżenja tagħhom u lanqas illum ma kellu s-saħħa u l-kuraġġ li jagħti direzzjoni biex jivvutaw favur il-vot ta' sfiduċja. Jidher ċar. Il-Roberta Bela u sħabu jridu jibqgħu biss jagħtu valur lil ħaġa waħda, is-siġġu tal-poter. Għalihom is-siġġu huwa għandu valur akbar milli għandha ħajja ta' bniedem. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li wassal eżatt wara l-vot tal-ħamis fil-Parlament fejn spjega li l-Gvern ivvota kontra li jagħmel apoloġija lill-familja ta' Jean Paul Sofija u stqar li l-Gvern ivvota kontra li tiġi implementata l-inkjesta pubblika e kif din talbet għal responsabilità politika. Il-Gvern ma jaċċettax il-konklużjonijiet kollha u jivvota wkoll kontra li jiġu implementat terminu ta' madwar 6 xhur li fih jiġu implementati l-proposti kollha tal-inkjesta. Fuq kollox, il-Gvern irreżista ir-riżenja ta' 3 ministri. Il-Grupp Parlamentari Laburista, il-Gvern kollu bid-deputati kollha għal darb'oħra minkejja l-ħafna diskors ta' apoloġiji tal-li ta' parsi talmu reġaw ivvotaw kontra l-inkjesta pubblika dwar il-mewt traġika ta' Jean Paul Sofija. L-ewwel darba f'Lulju li għadda kienu vvotaw biex ma ssirx. Illum ivvotaw biex ma tiġix implementata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li taħt Gvern Laburista seħħew tal-inqas 7 traċedji f'postijiet ta' kostruzzjoni jew biswithom u għalhekk il-Gvern naqas mill-obbligu tiegħu li ħares il-ħajja tan-nies.